Settembru xar sinonimu ma' maltempati kbar li tul snin dejjem jolqtu lil pajjiżna. Xar li jista' jiġi meqjus bħala it-tmiem tal-istaġun sħun tas-sajf, sinonimu mal-Gżejjer Maltin. Ħafna xita birrat iddominaw il-ġurnata kif il-ħamis filgħodu l-Gżejjer Maltin intlaqtu minn maltemp qawwi illi seta' kellu bosta konsegwenzi koroħ. Propju 8 tfal ġew salvati mill-baħar fil-bajja ta' San Pawl u ma kienu qegħdin jitħarġu fl-isport tal-Burdjar u nqabdu fil-maltemp. Fortunatament ħadd mit-tfal ma weġġa f'dan l-inċident. Sa dan it-tant is-siti soċjali bħal Facebook fost l-oħrajn kienu dominati minn ritratti ta' vetturi u toroq marqin kawża tal-maltemp. Fil-fatt propju kawża tar-riħ fit-triq Birkirkara f'San Ġiljan u anke fit-triq il-Marfa fiċ-Ċirkewwa inqalaw żewġ qarbli tad-dawl. Fil-waqt li fil-bajja tal-Għadira kien hemm ukoll xi qarbli tad-dawl imqaċċta jew li ġarbu ħsarat estensivi. Jidher li s-sitwazzjoni tat-temp ma tantx ser tkun aħjar fil-jiem li ġejjin kif fit-tbassir tal-Uffiċċju Meteoroloġiku jidher li sa nhar is-Sibt it-temp ser jibqa' msaħħab. Iżda b'ċans li ngawdu ftit tax-xemx nhar il-Ħadd li ġej fil-festa tal-Vitorja.